Għaddew biss ftit jiem mindu triq George Borch Olivier fir-Rabat infetħet mill-ġdid ta' traffiku iżda mill-ewwel bdew jidhru d-difetti fiha. Fost dawn quddiem il-Knisja l-qadima ta' San Bastian fejn it-triq tħalliet immewġa u mhux kompluta għalkemm il-ħaddiema u l-inġenji issa telqu kollha mill-post. Din il-parti wieħed jittama li se ssir fix-xhur li ġejjin, forsi bħala parti minn triq il-kulleġġ li tinsab fi stat diżastruż. Iżda l-kumplament ta' triq li suppost tinsab lesta minflok mimlija b'diżlivelli b'mod speċjali madwar kull tappiera fit-triq. Fil-fatt kull min jgħaddi mit-triq juskos wara l-ieħor kull darba li jgħaddi minn fuq dawn it-tappieri. Hawn wieħed irid ifakkar li din it-triq kien ilha sena u nofs maqluha b'tibdil kontinwu fid-direzzjoni tat traffiku, vetturi li kienu qed jispiċċaw iduru fil-qalba tar-raħal u ftit ħaddiema mifruxa matul din it-triq tul ir-Rabat. Iżda minkejja dan, il-Ministru Ian Borch ftaħar fuq Facebook li din it-triq lesta minkejja li ironikament anke fir-ritratti li hu stess tella fuq il-medja soċjali jidhru id-diżlivelli li wieħed isib madwar it-tappieri. Li ma qalx il-Ministru Ian Borch u li Transport Malta għadha tkaxkar saqajja biex issib soluzzjoni għal partijiet minn din it-triq li huma dojoq u joħolqu problema meta minnhom tgħaddi xi vettura wiesa'. Dan b'mod speċjali jottal tal-linja li suppost jingħataw id-dritta iżda diversi sewwieqa jazzu rashom u jikkawżaw konġestjoni. Oħrajn ikunu sfurzati jitilgħu fuq il-bankina bil-konsegwenza li ftit sigħat biss wara li triq infetħet il-bankina kienet diġà bdiet tisfronda bil-karozzi għaddejjin minn fuqha. Iżda Ian Borch qed jaħrab minn din il-problema għax jagħmel x'jagħmel jispiċċa jiġġieled mal-votanti tiegħu fid-distrett bir-rabtin li jridu li triq issir one way u d-dinglin joġġezzjonawha bil-qawwa kollha. Soluzzjoni oħra hi li ssir sistema ta' traffic lights li jaqilbu fuq l-aħmar meta toqrob karozza reġistrata bħal tal-linja. B'hekk din tingħata id-dritta kif suppost isir diġà. Hemm ukoll soluzzjoni oħra li ħadd m'għandu oġġezzjoni għaliha l-infurzar. Dan għaliex il-problema kibret minħabba n-numru ta' vetturi kbar li jgħaddu minn hawn illegalment, inkluż trakkijiet u vannijiet kbar. Iżda f'din it-triq l-uffiċjali li jinfurzaw il-liġijiet ma jidhru qatt.